Fi żmien li Lawrence Gonzi kien Prim Ministru, l-Uffiċċju tal-Prim Ministru kien ta' kuntratti lill-kumpanija li wieħed mid-diretturi tagħha huwa ħlief David Gonzi, iben l-eks Prim Ministru nnifsu. Li dan seħħ kien ikkonfermat minn tweġiba parlamentari li fiha sar magħruf li f'żewġ okkażjonijiet Global Translation Solutions ingħatat kuntratti mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. B'hekk fi żmien Lawrence Gonzi l-Uffiċċju tal-Prim Ministru taħt Gonzi kien ta' xogħol b'direct order lill-kumpanija ta' iben il-Prim Ministru. F'każ minnhom f'Awwissu 2011 intalbet it-traduzzjoni ta' diskors tal-istess Prim Ministru. Filwaqt li fit-tieni każ li ngħata tarif dwaru u li seħħ f'April 2012 sar xogħol brabta mal-qari tal-provi ta' dokument tas-Segretarjat tal-Prim Ministru. Min tarif li għandu one use jirriżulta li ministeri oħra wkoll kienu jagħtu kuntratti lil din il-kumpanija. Saħansitra ninsabu magħrufa wkoll li f'ħafna okkażjonijiet l-ispiża kienet ħafna ikbar minn dak imħallas mill-OPM. Din mhux l-unika kumpanija ta' iben membru tal-Kabinett li fi żmien Gvern Nazzjonalista kienet tingħata kuntratti tal-Gvern. Kien hemm iben Austin Gatt li permezz ta' kumpanija li taħdem fil-qasam tat-teknoloġija tal-informatika wkoll kien jieħu kuntratti tal-Gvern u aġenziji tiegħu. Saħansitra mhux darba u tnejn li x-xogħol ingħata wkoll b'direct order.